F'Ottubru se joħroġ bond ta' 30 miljun euro biex jissodisfa t-talba li kien hemm dan ix-xahar għas-62+ Savings Bond. Bond li ħareġ il-Gvern b'rata timax vantaġġuża ta' 3% għall-anzjani li għandhom 62 sena jew aktar. Għal dan il-bond applikaw 12,305 anzjan u anzjana li b'kollox investew aktar minn 107 miljun euro. Issa fil-bond ta' Ottubru huma biss l-anzjani li applikaw aktar minn 5,000 euro f'Settembru u oħrajn ġodda li ma pparteċipawx fil-ħruġ ta' Settembru li se jkunu eliġibbli jipparteċipaw. Fis-starija tat-Teżor kien spjegat kif minħabba li l-prospett kien jipprovdi li l-Gvern iżomm 70 miljun euro se jinħareġ bond ieħor f'Ottubru li jagħti dritt lill-anzjani li applikaw f'Settembru biex jieħdu d-differenza bejn dak li applikaw għalih u dak li ngħataw. L-applikanti li investew 5,000 euro jew inqas se jingħataw l-ammont kollu li applikaw għalih, mentri l-oħrajn li applikaw għal aktar minn 5,000 euro se jkunu allokati 22% fuq l-ammont li ma ġiex allokat. B'hekk min applika somma massima ta' 10,000 euro se jingħata 600,000 euro. Dawk li l-applikazzjoni tagħhom ma ġietx milquha kollha u jażlu li ma jipparteċipawx fit-tieni ħarġa se jingħataw ir-rifużjoni tal-ammont li ma ġiex allokat lilhom.